Il-Powerstation Tal-Marsa saret parti mill-istorja ta' pajjiżna wara li kienet ilha topera għal 61 sena. Dan kif wara l-intfiet għal-kollox fl-2015 fi żmien sena tħattet għal-kollox. Iċ-Chairman tal-Enemalta Frederick Azzopardi spjega li Fadal biss ftit ġimgħat biex dan is-sit jitnaddaf kompletament. Naħseb nistgħu ngħidu llum huwa għeluq propju s-sena ta' minn duqtajna l-cables, l-aħħar cables li kienu qed joħorġu minn dan is-sit tal-Marsa. Sit fejn kien hawn il-Powerstation, għal daqstant f'dan l-aħħar sena ma seta' qatt joħroġ elettriku minn hawnhekk. Nista' ngħid li għamilna passi kbar fl-aħħar sena, kważi wasalna fl-aħħar, nista' ngħid li baqa' l-aħħar ftit ġimgħat, sakemm bħala sit jiġkun imnaddaf mill-bini u l-istrutturi kollha li kien hawnhekk. Powerstation li kienet taħdem bil-heavy fuel oil, l-aktar żejt li jniġġes u li it-tmiem tagħha fisser ħafna għar-residenti tan-naħa t'isfel ta' Malta u għar-residenti kollha ta' pajjiżna li llum qed igawdu minn arja aktar nadifa. B'dik li kienet ħolma li wħud kienu qataw qalbhom minnha, illum hija realtà. Realtà li se tara dan is-sit jintuża għal skopijiet differenti kif spjega is-Sur Azzopardi. Bdejna diġà bħala proċess bdejna naraw anki nagħmlu ċertu studji biex naraw x'jista' jintuża dan is-sit. Nista' ngħid li sal-aħħar ta' din is-sena naħseb ukoll ikonna nkunu fi stadju avvanzat ta' liema direzzjoni se nkun qed nieħdu propju għal dan is-sit. Bl-għeluq ta' din il-Powerstation jingħaqad ma' katina ta' xogħlijiet li għamel Gvern Laburista biex il-ġenerazzjoni tal-elettriku issir mhux biss aktar affordabbli iżda anke ambjentalment aktar nadifa. B'xhieda ta' dan huma l-istudji ambjentali li saru li juru kif l-għeluq tal-Powerstation Tal-Marsa wassal għal kwalità ta' arja aħjar. Saru wkoll ċertu studji li wrew li bħala tniġġis ta' arja, trap iswed u l-arja bħala arja, il-livell u l-kwalità tiebet bil-kbir.